Nirien kbar ħakmu spiżerija u klinika tal-għajnejn f'Taslima u li waslu għal ħsara estensiva tal-binja. Skont persuni li għexu dan l-inċident hekk kif ħadu nirien fl-ispiżerija kien hemm il-ħaddiema u persuni oħra, iżda fortunatament irnexxielhom joħorġu l-barra fil-ħin u ħadd ma weġġa'. Madanakollu kellhom jissejħu ambulanzi fuq il-post hekk kif xi persuni belaw itħaħen u oħrajn qabadhom paniku fejn ittieħdu lejn l-isptar Mater Dei. In-nirien jidher li feġġew fl-ispiżerija u l-klinika li jinsabu fi triq Manuel Dimek kantuniera ma' triq Rudolfu għal ħabta tal-11:05 ta' filgħodu fejn kibru f'ħuġġiġa sħiħa u tħaħen ħonqu l-binja. Sissa għadu mhux ikkonfermat x'kien li kkawża n-nirien iżda sorsi informaw lil Net News li aktar x'kienet ħsara fis-sistema tal-elettriku tal-binja li bdew in-nirien. Ftit mumenti wara li n-nirien u tħaħen ħakmu l-binja fuq il-post waslu uffiċjali tal-pulizija. Dan hekk kif il-binja li ħadet in-nar tinsab faċċata tal-assa ta' Taslima. Aktar tard waslu wkoll fuq il-post uffiċjali tal-pulizija mir Rapid Intervention Unit u anke ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jikkontrollaw in-nirien. Minn barra l-ħsara konsiderevoli fl-ispiżerija anke s-sulari ta' fuqha ġarbu xi ħsarat. Fil-fatt minn barra jidher evidenti li hemm il-faċċata tal-ħwienet u kif ukoll il-galleriji ta' fuqhom li nħarqu. Waqt li kienet għaddejja l-ħidma biex ikunu kontrollati n-nirien bdew jinstemaw splużjonijiet żgħar ta' bottijiet ta' fwejjaħ u kimika li kien hemm fl-ispiżerija. Saret ħidma wkoll biex xi klieb li kienu maqbuda fil-bini tal-madwar jiġu salvati miż-żona. Nies li tkellmu ma' Net News qalu li t-toroq fil-qalba ta' Taslima kienu magħluqa traffiku bħala prekawzjoni. B'riżultat ta' dan inħolqot konġestjoni kbira ta' traffiku fiż-żona.